Wara sentejn fil-proċedura ta' deficit eċċessiv fil-Kummissjoni Ewropea kapaċi toħroġ lil pajjiżna minn din il-proċedura li daħalna fiha l-gvern preċedenti bil-fallimenti ekonomiċi tiegħu. Ħabar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat filwaqt li fisser kif dan l-eżami jista' jirriżulta fl-aqwa kisba li dan il-gvern ġab għal pajjiżna fl-ewwel sentejn. Jekk jirnexxielna nilħu dak ir-riżultat ħajkun wieħed mill-ikbar kisbiet li rnexxielu jagħmel dan il-gvern li filwaqt illi naqqasna it-taxxi, filwaqt li naqqasna l-kontijiet, filwaqt li tajna servizzi oħra irnexxielna wkoll innaqsu id-deficit u naqsu l-pis tad-dejn fuq pajjiżna u fuq il-ġenerazzjonijiet illi jmiss. Joseph Muscat kien qed jitkellem f'attività politika fiż-Żurriq fejn ingħata merħba mill-isbaħ mill-folla. Fisser kif sentejn biss il-gvern wettaq dak li ħaddieħor fi kwarta seklu kien biss jitkellem dwaru. Semma l-Power Station tal-Marsa li wara 27 sena ta' wedi firħa mill-Partit Nazzjonalista ingħalqet darba għal dejjem. Fakkar iżda li pajjiżna kellu jħallas prezz għoli għall-ineffiċjenza tal-gvern preċedenti. L-Enemalta kienet weħlet b'aktar minn 3 miljuni f'multi għaliex kienet qed tikser il-liġijiet ambjentali tal-arja tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru qal li l-interconnector ma' Sqallija wasal biex jibda jaħdem. Imiss ix-xogħol biex il-Power Station f'Dellimara ma tibqax taħdem bl-aktar żejt li jniġġes. Joseph Muscat sostna li minn Mażra l-Enemalta se tinbidel f'mutur għall-ekonomija. Minflok kumpanija magħluqa fija nnifisha għandna kumpanija li fih investew waħda mill-ikbar multinazzjonali fil-qasam tal-enerġija. U fuq kollox li minflok kontijiet ola li l-poplu qegħdin niggarantulu ntuh kontijiet orħos. Wara li roħsu għal familji fit-tmiem dan ix-xahar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jkomplu jorħsu għan-negozji. Dan se jirriżulta f'injezzjoni ta' 70 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Din is-sena il-flus li ħanitfgħu fl-ekonomija huma l-flus daqs li kieku għamilna 7 budgets daqqa, dawk kollha huma il-flus li ħankunu qegħdin nitfgħu fl-ekonomija tagħna b'deċiżjoni waħda bi pjan ċar b'roadmap illi qiegħda tħalli l-effett għall familji u għan-negozji Maltin u Għawċin.